Wara li l-Gvern naqqas mal-1,000,000 euro mill-fondi tal-Università u wara li naqqas il-flus anke lill-Fondazzjoni Richmond, Net News jista' jiżvela li l-fondi tal-Energy Sufficiency Support tal-Industrija u skemi simili tnaqsu b'1,300,000 euro. L-erba' filgħodu Net News taqsal il-Ministru tal-Enerġija u l-Ambjent Miriam Dalli għalli ma raġuni tnaqsu dawn il-fondi. Bil-Ministru l-ewwel tgħidilna li mhux il-każ iżda meta affaċċata bin-numri saħqet illi qed jimxu skont id-domanda. L-energy support għall-industrija però naqas minn 1,000,000 għal 800,000 u mbagħad l-energy schemes naqsu minn 1,500,000 għal 800,000 ġifieri huwa l-każ. Dan il-Gvern dejjem jara d-domanda li jkun hemm fis-suq u aħna naraw li nindirizzaw dik id-domanda fis-suq l-istess kif ħanamlu. Budget li suppost qed joffri ċertezza u stabbilità iżda minn numri pubblikati iswed fuq l-abjad jidher illi qed joffri wkoll barax ta' kontradizzjonijiet. Dan kif fost l-oħrajn waqt li jisħaq li jrid ikompli investi fil-kura psikjatrika għata il-fondi lill-fondazzjoni li ta' kuljum tajn tant nies bil-contact center tagħha. Budget li suppost joffri ċertezza li ma ċertezza għat traffiku żgur illi ma teżistix. Għaliex f'kull ħin tal-ġurnata dan qed jifni li ċittadini Maltin wawċin. Dan il-kaos sħiħ fit-toroq tagħna sfortunatament qed jissarraf f'numri xejn sbieħ ta' fatalitajiet. Kif sal-25 ta' Ottubru kienu 23 il-persuni li tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku. Meta ċifri jiġu mqabbla ma' snin preċedenti, jidher li dan se jkun l-ogħla ammont ta' fatalitajiet f'temp ta' 12-il xahar fl-aħħar 4 snin. Mistoqsija bħala membru tal-Kabinett x'inhu jagħmel il-Gvern dwar soluzzjoni għat-traffiku la darba qed joffri lill-poplu iċ-ċertezza Miriam Dalli wixbed biss billi qalet illi l-Labor lest jilqa' l-isfidi. X'inhu jagħmel effettivament apparti li qed jiddiskuti li għata s-servizzi sad-9 ta' filgħodu li huma daw is-servizzi. Dan il-Gvern dejjem kien proattiv biex fejn ikun hemm sfidi nindirizzawhom kif qegħdin nagħmlu fis-settur tal-enerġija. Ġifieri jiena nqabbel dak li qed jiġru llum ma dak li ġara qabel 2012. Francesco Catania, għal Net News.